Il-power station tal-gas se tfisser li l-kwalità tal-arja f'Malta se titjieb. Saħaq dan il-professur Viktor Axa, chairperson tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, waqt intervent fil-programm Arena nhar l-Erbgħa. Edizzjoni fejn l-ambjent u diversi aspetti tiegħu kienu il-protagonisti. Il-professur Axa spjega li l-kwalità tal-arja tiddependi primarjament mit-trasport u emissjonijiet tal-power stations, u għalkemm li t-trasport u traffiku huma sfida kbira, l-għeluq tal-power station tal-Marsa u l-bidla f'Dellimara se jħallu impatt pożittiv. Il-mod ta' kif dawn il-power station jista' jaffettwa il-kwalità tal-arja, l-impatti jkunu ħafna inqas jiġifieri. Mela, il-fejn sejrin l-hemm jew law. Jiena naħseb li on the whole milla ta' power stations żgur sejrin għat-tajjeb. Nisperaw li l-affarijiet jiġu kif ippjanati. Imma naturalment imbagħad għandna it-trasport. Il-trasport għad hemm ħafna affarijiet li rridu nirranġaw. Il-professur ikkummenta dwar il-Master Plan Holistiku ta' Paċeville. Qal li dan sar baqalu attenzjoni fejn għall-ewwel darba qed naraw pjan li qed janalizza kollox flimkien. Hekk għandu jkun nimxu l-qudiem, jiġifieri li ma nagħmlux l-affarijiet bl-iskossi biex ngħidlek, imma ġifieri li jekk inti ħatibni daw it-torrijiet ma tibdix tara torri wieħed kif jiġu, imma tikkonsidrhom f'daqqa kif jistgħu jiġu flimkien għaliex hemmhekk l-impatti tarhom bis-serjetà u tista' timmitighom bis-serjetà. Dwar l-irtiet tanħut li qajmu kontroversja sħiħa dan is-sajf, il-professur kellu kliem ta' tifħira l-azzjoni li ttieħdet. Jekk jaqalaw il-flus u ma jagħdux in konsiderazzjoni aspetti ambjentali, allura qed jaraw mhux fil-long term. U jiena nemmen u perswas li jekk u kif naħseb li kien hemm l-agreement li jibdew dawn l-operazzjonijiet tat-ton isiru iktar il-bot mixxat, allura l-affarijiet immorru għall-aħjar ħafna. Għaxa li qiegħed fit-tmexxija ta' entità ġdida ddeskriva l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi bħala tarbija ta' 6 xhur li għandha ferm iżjed ċans titkellem fuq u tagħti priorità assoluta lill-aspetti ambjentali f'diversi xenarji. Naturalment ma tfissirx li ma jagħtux każ l-iżvilupp altru minn hekk u d-dħul ekonomiku, imma mbagħad hemm affarijiet oħrajn, pereżempju anke policies tal-ippjanar. Dawn qabel ma kellniex iċ-ċans l-ambjent jew d-direttorat tal-ambjent ma kellux ċans isemma leħnu, għandu darbtej ċans isemma leħnu kemm fil-Executive Council tal-Planning Authority kif ukoll waqt il-Public Consultation.